L-imqabbin jinsabu urtati ferm għal fatt li minħabba nuqqasijiet min-naħa tal-gvern qed jispiċċaw ibatu r-residenti ta' din il-lokalità. Persuni li tkellmu ma' Net News irrakkontaw kif it-tlieta wara nofsinhar kien hemm kommozzjoni sħiħa fil-pjazza tal-imqabba. Dan peress il-kuntrattur responsabbli mix-xogħlijiet tal-pjazza għalaq l-aċċess għal din il-pjazza minħabba kwistjoni pendenti li għandu mal-Public Works. Jidher li dan il-kuntrattur partikolari għandu jitħallas ammont sostanzjali ta' flus minn dan id-dipartiment illi għad taħt il-Ministru Stefan Zirinżot Soppardi, iżda sa issa għadu ma tħallasx. Diversi sorsi għalunna li bħalissa d-Dipartiment tal-Public Works għandu problemi ta' flus u allura kien għalhekk li dan il-kuntrattur baqa' ma tħallax ta' xogħlu. Il-battibek beda tard it-tlieta wara nofsinhar fejn hekk kif tlesta x-xogħol li kellu jsir f'din il-pjazza min-naħa tal-kuntrattur il-ħaddiema mill-Public Works naqsu milli jmorru fil-posta biex jiċċertifikaw li x-xogħol sar kif suppost. Kien hawn fejn huma talbu l-kuntrattur sabiex jitlaq bl-ispezzjoni kellha ssir ġurnata oħra. Iżda l-kuntrattur ippersista li x-xogħlijiet kellhom ikunu ċċekkjati dak il-ħin u kien f'dan il-mument li ddeċida li għalaq l-aċċess għall pjazza permezz ta' barrikati tal-ġebel bil-konsegwenza li residenti ma setgħux jgħaddu mill-pjazza. Is-sitwazzjoni tant eskalat li kellhom intervjenu l-pulizija sabiex jitneħħew l-inġenji min-nofs u tkun tista' terġa' tinfetaħ il-pjazza. Ix-xogħlijiet fuq din il-pjazza bdew madwar sentejn ilu, iżda minkejja diversi appelli li saru xorta waħda baqgħu jgħaddu vetturi kbar minn fuq dan il-pavimentar, bil-konsegwenza li x-xogħlijiet kellhom jiġu rranġati mill-inqas 3 darbiet f'dawn l-aħħar sentejn.